Matul konferenza tal-aħbarijiet fil-binja tal-Istitut tal-Edukazzjoni l-IFI f'Pembroke tnieda l-prospektus il-ġdid għas-sena 2025-2026. Għaldaqstant, dan il-prospektus qed joffri dak kollu li tħaddan fiha din l-istituzzjoni, jiġifieri li tħeġġeġ u tfassal trasformazzjoni tal-persuna għax l-istitut sar il-post fejn wieħed ikun jista' jkompli javvanza fil-karriera edukattiva tiegħu. Il-kap eżekuttiv tal-istitut, Joan Grima, saħqet li tinsab grata bis-suċċess li din l-istituzzjoni kisbet matul dawn l-aħħar 10 snin u elenkat kif fl-10 snin li ġejjin l-istitut se jkompli jikber u jsaħħaħ il-professjonijiet kollha fil-qasam edukattiv. F'kumment ma' News, Grima spjegat kif f'4 snin wieħed jista' jlessi d-degree u jsir għalliem regolari. Il-B.Ed Honors li aħna noffru li l-Istitut tal-Edukazzjoni min irid dawk l-istudenti li spiċċaw is-sixth form jew level 4 mill-MCAST jistgħu japplikaw mal-Istitut tal-Edukazzjoni u f'4 snin, ġifieri meta tispiċċa s-sixth form. Ħafna nies ma jafux din. F'4 snin part-time course, allura filgħodu tista' taħdem, tista' tkun supply teacher, tista' tagħmel xogħol ieħor. Imma wara l-ofsinhar fit-3 u nofsa wara l-ofsinhar tiġijaw tagħmel id-degree tiegħek u f'4 snin inti tkun teacher regolari. Iżi dettajt li nhar il-ġimgħa li ġej, l-Istitut tal-Edukazzjoni se jkun qed jorganizza Open Day għal dawk kollha interessati jkunu jafu fuq il-prospektus għas-sena d-dieħla. Aħna ħaniftħu l-bibien tagħna fit-3 ta' wara l-ofsinhar, aħna nsibuha Open Day mit-3 ta' wara l-ofsinhar sa'8 ta' filgħaxija u kull il-pubbliku kollu li hu interessat biex isir jaf min aħna. X'korsijiet għandna, x'korsijiet jistgħu joffru, forsi jridu jiġu ġenituri u jsaqsu għat-tfal tagħhom. X'korsijiet noffru aħna nistidnukom qegħdin hawn ħajkun hawn talks differenti imma se nkunu hawn aħna biex nirrispondu l-mistoqsijiet kollha li jkollhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima faħħar ix-xogħol siewi li qed jagħmel l-istitut u elenka kif fl-aħħar nett ix-xogħol li qed isir se jitgawda mill-istudenti Maltin u Għawċin. U tajb wieħed jgħid li fl-aħħar snin kellna aktar minn 500 gradwat li kważi 400 minnhom illum qegħdin jew mexxu l-iskejjel tagħna jew nkella joffru s-servizzi ġewwa l-iskejjel tagħna. U allura dan l-istitut għandu rwol fl-ekosistema edukattiva tagħna permezz ta' korsijiet li huma anke adattabbli, korsijiet illi jaraw illi joffru il-kwalità li mbagħad titgawda minn uliedna.